Kienet l-ewwel esperjenza tagħna. Aħfir li jefrem. U xej, Roman! Xej! Mit-tramuntana. Minwienek? Għal-vant. Roman tibet saħtu! Għal-nofsinam. Issa, mamma, issa! Għal-punet. Jiena nerri, l-spirtu ta' bit-mest. Għal-kura eterna tiegħek. Tara titibqa' mortali, Nadi. Jekk imut, ma naħfri lek qatt. Imin kont taf fiex imdieħel, Nadi. Din l-esperjenza bidlitna lilna l-kol darba l-dejjem.